Imwaqqaf fit-12 ta' Lulju tal-1814 mill-Gvernatur ta' Malta Sir Thomas Maitland, il-Korp tal-Pulizija illum jgħod kważi 2000 membru. Bħalissa għaddejjin l-attivitajiet biex jimmarkaw il-199 anniversarju mill-bidu tas-servizz tal-Korp li twaqqaf sabiex iservi u jipproteġi liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Fil-Belt Valletta l-ħamis filgħodu saret il-parata annwali li bdiet mid-daħla tal-Belt imxiet tul Triq ir-Repubblika fejn imbagħad ħadet posta fi Pjazza San George. Wara sar kunċert mill-istess banda mmexxija mill-ispettur anzjan Anthony Kassar. Il-banda segwit diversi siltiet mużikali li allegraw lill-pubbliku preżenti. Wirja iżda li tkun mistennija minn bosta hija dik tal-Precision Drill Team. Wirja li ħallit lil kulħadd impressjonat bil-preċiżjoni tal-membri ta' dan it-tim immexxi mill-ispettur Stephen Malija. Matul l-attività tal-ħamis filgħodu saret ukoll wirja mis-sezzjoni tal-klieb tal-Pulizija. Din is-sezzjoni għandha 23 kelb fosthom membru ġdid bl-isem ta' X. Kien hemm ukoll żewġ tiżwiemel ta' taqsima tal-kavallerija flimkien ma' mutur ta' traffiku. Din l-attività kienet okkażjoni fejn il-pubbliku seta' jitgħallem aktar dwar il-korp tal-Pulizija u jitkellem mal-membri ta' dan il-korp. Il-qofor jintlaħaq il-ġimgħa meta jkun iċċelebrat Jum il-Pulizija fejn fid-depo tal-Pulizija issir iċ-ċerimonja tal-loti tal-medalji lil dawk il-Pulizija li taw servizz twil u effiċjenti lill-korp, kif ukoll loti ta' ċertifikati ta' mertu lil dawk li spiċċaw mill-korp u dawk li għalqu 25 sena servizz.